Donna Andrews ta' 37 sena minn Santa Venera ingħatat sentenza ta' 18-il xahar ħabs sospiżja l-4 snin wara li ammettiet li f'Jannar u frar serqet minn 3 ħwienet f'Birkirkara. Fil-qorti skużat ruħha tal-li serqet oġġetti b'valur ta' aktar minn 1000 euro mill-ħwienet fosthom anke minn supermarket. Il-qorti spjegat li l-mara li ma tistax twettaq reati ieħor tul 4 snin li ġejjin inkella awtomatikament intbagħat il-ħabs għal 18-il xahar. Raġel ta' 57 sena li m'għandux saqaf fuq rasu tressa il-qorti brabta ma' investigazzjoni attwali tal-pulizija dwar pakkett b'kilo kannabis li ntbagħat bil-posta u ġie interċettat mill-pulizija aktar kmieni dan ix-xahar. Ir-raġel ġie akkużat b'komplott biex ibih il-kannabis b'kompliċità fl-importazzjoni ta' droga u fil-pussess ta' flus kontanti folozz. Il-pakkett kien indirizzat lill-imputat fl-indirizz tad-dar Tommu. Minħabba l-istat ħażin tas-saħħa tal-imputat huwa kellu jittieħed l-isptar meta ġie arrestat u aktar tard ittieħed l-Isptar Monte Carmeli. F'dan l-istadju ma saritx talba għal ħelsien mill-arrest. Mara li spiċċat paralizzata wara li waqgħet fuqha struttura waqt parti fil-Qawra fl-2008 rat il-kumpens li natala jiżdied minn 463,000 għal aktar minn 551,000 euro. Il-qorti tal-appell sabet ukoll id-direttur tal-kumpanija li poġġiet l-istrutturi tad-dawl responsabbli li fil-qorti ta' qabel kien ġie liberat minn kull akkuża u weħlu biss l-organizzaturi tal-parti. L-inċident imur lura l-2008 fi Fraben meta riħ qawwi li qam ikkawża struttura tad-dawl biex tikkollassa bil-konsegwenza li weġġew ma' 8 persuni fosthom il-vittma li dak iż-żmien kellha 17-il sena. Hija soffriet minn 75% diżabilità u spiċċat f'siġġu tar-roti. Eventwalment saret qawwiema paralimpika li anke tirrappreżenta lil Malta.